Leon li Zammit ta' 21 sena li joqgħod ħallija u ġuvni li jismu ma jistax jissemma fuq ordni tal-qorti ammettew li serqu xi apparat domestiku minn djar fl-inħawi tal-Mosta u l-Imġar f'Ottubru li għadda. Fil-qorti ġie spjegat li l-pulizija kienet taf b'numru ta' serqiet minn djar vakati f'dawn l-inħawi u f'serqa minnhom sabu l-impronti diġitali ta' Zammit. Hawn sar magħruf ukoll li l-akkużat ieħor ukoll kien preżenti f'dar minnhom. Meta ġew arrestati kkoperaw mal-pulizija u infurmawhom b'serqa oħra li kienet għadha mhux magħrufa biha. Qalulhom ukoll fejn jistgħu jsibu l-oġġetti misruqa u fejn setgħu jinbiegħu. Il-qorti notat li dawn diġà kienu fuq probation minħabba reati oħra u ħelsithom mill-arrest abbażi ta' xi kundizzjonijiet fosthom depożitu ta' 800 euro kull wieħed u garanzija personali ta' 10,000 euro. Il-qorti għamlet ukoll ordni ta' trattament psikoloġiku u ordni ta' probation. Kori ta' Kemo mis-Senegal ammetta fil-qorti li kellu dokumenti li mhumiex tiegħu. Hawn intqal li kellu fuqu passaporti tal-Gambja li ma kinux għall-użu personali tiegħu u ġie kkundannat 6 xhur ħabs sospiżi għal 2 snin.